Nhar is-Sibt li ġej 92,364 familja jew 194,000 persuna se jkunu qed jirċievu bejniethom 14,700,000 euro fl-ewwel pagament minn tnejn tal-benefiċċju addizzjonali kontra l-għoli tal-ħajja. Dan l-ewwel pagament li jkopri mill-ewwel ta' Jannar sal-aħħar ta' Ġunju tas-sena d-dieħla u miżura ewlenija fil-baġit għas-sena d-dieħla bit-tema Malta Ġusta. It-tieni pagament li se jitħallas f'Mejju li ġej ikopri mbagħad it-tieni nofs tas-sena d-dieħla. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon fejn saħaq kif Gvern Laburista bil-fatti qed jibqa' juri li huma n-nies u bil-fatti mhu jħalli l-ebda piżijiet li ġabet magħha x-xena internazzjonali jaqgħu fuq il-Maltin u l-Awċin. Ma' One News is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru responsabbli Mark Musu spjega li dan il-benefiċċju se jkun ta' bejn 100 euro u 1,500 euro fis-sena li marati jvarjaw skont id-dħul u l-membri fil-familja. Bħala dħul qed nitkellmu fuq persuni single li ma jkollhomx dħul li jaqbes 18,155 euro. Ovvjament id-dħul mbagħad ivarja skont kemm ikun hemm membri fil-familja illi jista' jitla' sa massimu ta' 50,000 euro. Ġifieri familji li jkollhom iktar minn 3 persuni jew iktar minn 4 persuni illi dħul tagħhom ma jkunx jaqbes il-50,000 euro. Qed nitkellmu fuq dħul disponibbli, jiġifieri wara li tkun tnaqset it-taxxa u għal min ikun jaħdem il-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali wkoll. Ta' min isemmi kif mhux biss familji f'riskju ta' faqar jew vulnerabbli qed jibbenefikaw minn dan il-mekkaniżmu ġdid iżda wkoll dawk fil-faxxa medja tas-soċjetà wara li l-Gvern estenda din l-għajnuna għal ferm aktar familji. Skont l-aħħar ċifri tal-NSO dwar id-dħul tal-familji madwar 44,000 familja jitqiesu li huma f'riskju ta' faqar, magħhom hemm aktar minn 50,000 familja li mhumiex f'riskju ta' faqar u li xorta qed jibbenefikaw. Mark Musu spjegaw wkoll kif għad baqa' 3,000 każ ieħor pendenti li ma setgħux jinħadmu minħabba li l-informazzjoni dwar id-dħul tagħhom għadha mhux kompluta. Meta din l-informazzjoni tkun magħrufa jkunu jistgħu jsiru pagamenti lil minn dawn ikun eleġibbli fil-ġimgħat li ġejjin. Hemm xi każi oħrajn li minħabba li ma jirċievu ebda benefiċċju soċjali għad trid tinġabar l-informazzjoni dwarhom uħud minn dawn jistgħu jkunu eleġibbli wkoll. B'hekk l-istima wara dan li se jibbenefikaw minn dan il-mekkaniżmu madwar 95,000 familja bin-nefqa totali għas-sena d-dieħla taqbes 30 miljun euro. Il-Ministru Falzon innota kif din id-darba il-benefiċjarji irdoppjaw. Qed naraw hawnhekk ukoll mhux biss l-ammont ta' 14,700,000 ma qed naraw ukoll il-fatt li l-entitlement in-nies li jibbenefikaw minnu fil-fatt kważi rdoppja. Hemmhekk qed immorru biex naraw li aħna qegħdin hemm għal dawk li huma l-aktar vulnerabbli. Imma wkoll qegħdin ngħidu l-faxxa tan-nofs tas-soċjetà tagħna. Minn dawk li se jirċievu l-pagament dofut fit-tmiem din il-ġimgħa kważi 37,700 huma persuni single, madwar 17,800 huma koppji u 36,700 huma familji bit-tfal. Dwar din l-aħbar irreaġixxa wkoll il-Prim Ministru Robert Abela permezz ta' kitba fuq il-midja soċjali fejn saħaq kif dan il-Gvern ta' kelma li se jibqa' mal-familji u l-anzjani Maltin u Awċin u hekk se jibqa' jagħmel.